Il-familja, il-valuri, l-edukazzjoni, il-faqar u sosten kontinu li jifforma bej persuna u oħra f'koppja sabiex iħabtu wiċċhom mal-isfidi li toffrilek il-ħajja. U ma dawn uħud mit-temi li ġew diskussi waqt il-programm ippreżentat mid-dekan tal-Fakultà l-Benesseri Soċjali fih dan l-Università ta' Malta Andrew Azzoppardi meta kien qed jintervista lill-Emery Grek, il-mara tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek. Emery, li taħdem propju bħala għalliema tal-Malti, saħet li preżentament l-edukazzjoni f'pajjiżna hija ta' sfida għall-edukaturi u li f'ħoġorhom għandhom sfidi kbar. Hija spjegat li llum il-ġurnata l-istudenti, it-tfal, għaddejjem minn ċertu tbatija sforz l-istress u l-ħajja maġla illi qegħdin ngħixu. Din il-ħajja maġla qed ngħixu qed tissarraf fi stress u f'anzjetà fit-tfal. Qed tara tiżdied inti tiżdied, ġifieri jiena qatt ma kelli tfal qudiemi illi jinfaqgħu jibku għal ħaġa żgħira. Qabel kienu jibku jekk jitilfu gomma. Illum il-ġurnata jibku għal affarijiet iktar serja, għal ġliet, għal pikka bejnietom, jew ġejjin mid-daru diġà jibku ma jafux għalfejn, xaġa iktar inkwetanti li inti tibki u mdejqa mingħajr ma taf għalfejn. Ta' fil-waqt illi saħqet li sfortunatament kawża ta' ċirkustanzi fil-ħajja qed jonqos ħafna l-ħin ta' kwalità fil-familja u nsistiet dwar l-importanza il minkejja din il-ħajja maġla il-familji għandhom jippruvaw isejbu ħin għal xulxin, speċjalment għal uliedu. Emery Grek sostniet ukoll li jitemmen fil-valuri kif ukoll f'politika li ġib rispett u tajn lil vulnerabbli. Ja saħqet illi ir-rispett huwa essenzjali kemm lejn innifsek kif ukoll lejn ta' madwarek. Jena men il-politika bbażata fuq ir-rispett, politika li taħdem għal vulnerabbli, politika li taħdem għat tfal, il-politika li taħdem għal dawk li m'għandhomx leħen. Nemmen ħafna f'dik il-politika. Mistoqsija dwar il-faqar f'pajjiżna hija qalet li dan huwa fatt inkwetanti ħafna u li bħala soċjetà għandna nagħmlu aktar. Hekk ukoll tinkweta l-attitudni ta' xejn mhu xejn u li kollox jgħaddi kif spjegat illi dan mhux ta' eżempju għal uliedna il-ġenerazzjonijiet futuri tagħna. Intant kelmet ukoll dwar l-organizzazzjoni Light l-NGO immexxija minn Emery Grek stess fejn saħqet li din hija għaqda illi tajn tisma' kif ukoll tiggwida lil koppji li qed ħabtu wiċċhom ma' sfidi ta' infertilità. Hawnhekk hija appellat sabiex dejjem inkunu sensittivi meta nkunu qed nitħattu ma' persuni li qed jgħaddu minn dawn l-isfidi fil-waqt li insistiet li l-appoġġ għandu jkun wieħed kontinwu.